Fil-ġurnata missjonarja bosta tfal lebsin kuluri differenti inġabru f'ħattart sabiex jibatu filmat ta' ringrazzjament lill-missjoni tal-Kambodja. Din hija parti mill-attivitajiet ta' Missjon Malta, għaqda li ta' kull sena taħdem bisħieħ sabiex tiġbor fondi biex jgħinu lill-ifqar fost il-fqar. Dal-istazzjon tkellem ma' rappreżentant ta' Missjon Malta Robert Farrugia li spjegalna kif ta' kull sena fil-Kambodja imutu 20 ta' tfal minħabba l-mini u splussiv li jadbaqa' fil-pajjiż. Jirrekordjaw kanzunetta, song, Father Abraham, biex jibatuha lid-dar li aħna ħankunu qed ngħinu parti mill-flus li ħajnġabru waqt il-ġurnata missjonarja lid-dar fil-Kambodja li jieħu biex ibkita biex jirringrazzjaw lilu tax-xogħol kollu li qed jagħmel b'dawn it-tfal li b'ħafna b'aċċidenti tal-mini li jispiċċaw diżabbli qed jieħdu ħsiebhom u jtuhom futur aħjar. U permezz ta' din is-song hekk nirringrazzjaw lil Bishop Keith. Ġi spjegat kif din tifforma wkoll parti minn kampanja ta' għarfien globali mmexxija mill-Maltin li tinkludi l-uċuħ u l-vuċijiet ta' missjonarji minn aktar minn 50 pajjiż. Hawnhekk ġie nnutat ukoll kif il-missjoni hemm bosta saċerdoti u missjonarji Maltin u għawċin li jaħdmu qatih fost tfal u adulti li m'għandhomx saqaf fuq rashom.